il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Filippu niżel f'belt ta' Samarja u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies b'fehma waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidulhom Filippu. Meta kienu jisimgħu u jaraw il-mirakli li kien jagħmel, kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajjat kbir kien joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħrajn mifluġa jew topob kienu jitfejqu u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. L-Apostli li kienu Ġerusalemm semgħu lil Samarja laqet il-kelma ta' Alla u bagħtu hemm lil Pietru u lil Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li emmnu jirċievu l-Ispirtu Santu għax l-Ispirtu Santu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom imma kienu tagħmdu biss f'isem il-Mulej Ġesu. Imbagħad l-Apostli qiegħdu jdejhom fuqhom u huma rċivew l-Ispirtu Santu. Għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu بالفعل لله bnedmin tad-dinja kollha. Għannu s-seb ta' ismu, xandru s-seb u t-tifħir tiegħu. Ejdu lil Alla, kemm int tal-biża' femilek. Għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. L-art kollha tagħtik ima, tannilek u tagħni lill-ismek. Ejjew, araw l-emejjel ta' Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Biddel il-baħar fart nixfa. Għaddew bil-mixi minn nofs xmara. Għalhekk nifirħu bih u jisaltam bil-kobor tiegħu għal dejjem. Għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Ejjew, isimgħu, ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla. Jgħidilkom x'għamel miegħi imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tieba tiegħu. Għajtu bil-ferħ lil Alla bnedmin tad-dinja kollha. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, li l-Mulej Kristu qazzu f'qalbkom. Kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom il-għala tat-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħlewwa u bir-rispett. Żommu safja l-kuxjenza tagħkom biex meta jgħidu fuqkom dawk stess li jkasbru l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu jkollhom għal xiex jistħu. Jekk din tkun ir-rieda ta' Alla, aħjar tbagħti għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll miet darba għal dejjem minħabba dnubiet u li kien ġust miet għall-inġusti biex iressaqkom lejn Alla. Kien mogħti l-mewt fil-ġisem imma ħal ħajja fl-ispirtu. Alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-Mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jekk tħobbuni, ħarsu l-kmandamenti tiegħi. U jiena nitlob lill-Missier u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem, l-Ispirtu tal-Verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom huwa fikom. Ma nħallikomx il-tiema. Nerġa' niġi għandkom ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar, iżda intom għad tarawni, għax jiena ngħix u intom ukoll għad tgħixu. F'dak il-jum, intom tarfu li jiena f'missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u jħarishom, dak li jħobbni, u min iħobb lili jħobbu wkoll il-Missier u jiena wkoll inħobbu u nurrieħ lili nnifsi. Dan hu s-sitt ħadd tal-Għid. F'ism il-Għid smajna dwar x'għamel l-Ispirtu Santu permezz tal-Apostli. Din il-ġimgħa Ġesu jgħid lill-Apostli: il-Missier jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem, l-Ispirtu tal-Verità. L-Ispirtu Santu u l-imħabba ta' bejn il-Missier u l-Iben, it-tielet persuna ta' Trinità. Għaliex l-Ispirtu Santu importanti għall-Apostli u għalina? Il-qawwa ta' Ġesu infirxet mad-dinja kollha permezz ta' dak li għamlu l-Apostli bl-Ispirtu Santu magħhom. Dan ma joqgħodx sempliċement jittajjar qisu xi fantażma, Alla jibgħat l-Ispirtu tiegħu biex imexxina u biex isaltan. L-Ispirtu Santu hu msejjaħ difensur għax qisu avukat li jargumenta bi kliem u għerf kontra dak li hu ħażin. Meta l-Ispirtu Santu jinżel fuq l-Apostli nhar il-50, jidher filsna tan-nar li l-Apostli jużaw biex ikellmu lil kulħadd. Fil-bidu tal-Atti tal-Apostli, l-Apostli kellhom ħafna suċċess, imma ma damux ma kaxkruhom quddiem is-Sinedrju, ordnawlhom ma jiftħux ħalqhom iżjed u sawtuhom.
Aktar tard, lil Pietru xeħtuh il-ħabs, lil Stefnu ħaġruh u lil Ġak baqa' tawlu rasu. Dan kollu xejn ma jidher sabiħ, imma ftakru li l-Ispirtu Santu jaħdem b'modi li aħna mhux dejjem nifhmu. Minħabba f'dak li ġara, l-ewwel dixxipli kellhom jitilqu minn Ġerusalem u bekk fil-fatt spiċċaw ixerdu l-fidi mad-dinja kollha. Fl-ewwel qari, Filippu jħalli Ġerusalem u jmur jgħallem is-Samarija. In-nies kienet attenta għal dak li kien jgħid u ratu jfejjaq. Filippu u d-dixxipli l-oħra kienu qed ikomplu l-missjoni ta' Ġesu u juru lil kulħadd li Ġesu tassew sultan huma għamduhom u sejħu wkoll l-Ispirtu Santu biex jinżel fuq in-nies. Ta' darba aħna lkoll nirċievu d-doni tal-Ispirtu Santu, il-koll aħna msejħin nużawhom. Il-Konċilju Vatikan it-Tieni din isejħilha is-sejħa universali għall-Qdisija. L-Ispirtu Santu jagħtina l-għodda biex lid-dinja ngħidula b'Ġesu xi drabi mezzi kbar imma spiss f'mumenti żgħar ta' ħajjitna. Inxandru lil Ġesu bil-mod kif nittrattaw lill-oħrajn. Inxandru lil Ġesu skont kif inqattaw il-ħin u nonfqu l-flus tagħna. Inxandru lil Ġesu ta' kuljum u ftakru li waħedna maħna qatt. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching.